Step Up Act Now, dan it-titlu magħżul mill-Kamra tal-Kummerċ meta tlieta filgħodu, preżentaw id-dokument sa qabel il-budget, dokument li għandu l-fuq minn 250 proposta. Matul din il-preżentazzjoni ntqal li hemm bżonn ta' reviżjoni f'diversi setturi u kien għalhekk li propju ntażel dan it-titlu għad-dokument sabiex il-Gvern b'mod immedjat jieħu d-deċiżjonijiet neċessarji ħalli pajjiżna jibda miexi fid-direzzjoni tajba dan apparti li nibqgħu kompetittivi u tiġi indirizzata wkoll id-daqqa tal-għoli tal-ħajja. F'kummenti ma' Net News il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Marta Sportelli qalet li kien hemm ħsieb kbir wara dawn il-proposti. Intenzjonalment għażilna it-titolu ta' Step Up Act Now għaliex il-pajjiż għandu bżonn illi jħossib il-kompetittività tiegħu u rridu noqogħdu wkoll attenti mill-produttività tal-pajjiż. Waqt il-preżentazzjoni ġew imresqa proposti varji fosthom li l-kola m'għandix tkun intaxxata, il-bżonn li jkun hawn liberalizzazzjoni fid-distribuzzjoni tal-enerġija, li jkollna linja nazzjonali tal-ajru li wieħed jista' jorbot fuq b'titjiriet affordabbli, li jinħoloq reġistru tal-kuntratti li jista' jkun aċċessibbli mill-pubbliku, li nżommu pajjiżna nadif, li nikkontrollaw il-problema tal-iskart fost ħafna proposti oħra, kollha suġġetti li anke l-Partit Nazzjonalista ilu xhur sħaħ jitkellem dwarhom. Il-Kamra tal-Kummerċ saħqet li hemm bżonn li jinbidel il-mudell ekonomiku ta' pajjiżna u jkollna mudell ekonomiku li jiffoka fuq il-well-being tan-nies flok mudell ekonomiku li jkompli jkabbar il-popolazzjoni ta' pajjiżna. Iktar effiċenza fejn jidħol il-labor market. Hemmhekk qegħdin ngħidu li hemm bżonn illi l-pajjiż jibdel il-mudell ekonomiku tiegħu ma jibqax jiffoka fuq labor intensive economy, però immur iktar lejn well-being economy għal diversi raġunijiet. Wana li titjib il-kwalità tal-ħajja, ikun hemm inqas stress fuq l-infrastruttura u wkoll nafu wkoll illum hawn problema mondjali biex wieħed isib il-ħaddiema illi għandu bżonn. Barra minn hekk il-Kamra tal-Kummerċ aċċennat fuq l-importanza ta' governanza tajba, dan fil-waqt li l-Gvern għandu bżonn ikun aktar dinamiku u jifhem aktar ir-realtajiet tan-nies. Waqt il-preżentazzjoni il-Kamra tal-Kummerċ qalet li l-ħaddiema li jaħdmu għall-Gvern ma jistgħux jibqgħu jaħdmu nofs ġurnata matul l-istaġun tas-sajf għaliex dan qed joħloq ħafna aktar problemi għan-negozji. Għandna bżonn li jkollna gvern li huwa agile, ċiri gvern li huwa dinamiku li jirrispondi malajr ukoll għal mar-realtajiet internazzjonali li hawn u li fl-istess ħin ipoġġi kemm l-infurzar u kemm l-integrità at the very top tad-deċiżjonijiet kollha li jittieħdu anke meta jiġi biex jagħmel il-policy formulation. Il-Kamra tal-Kummerċ appellata l-azzjoni immedjata fuq problemi li ilhom jaffettwaw lil pajjiżna għal numru ta' snin sabiex ikun hawn aktar effiċjenza fl-awtoritajiet fil-waqt li l-poplu Malti u Awċi jkollu kwalità ta' ħajja aħjar.